U rrid insemmi llum li waqt li aħna qed niċċelebraw bil-ferħ il-Vġili tal-Għid, ma rridux ninsew kemm persuni hawn li għaddejjin mit-tbatija. Rrid insemmi il-270 persuna li qegħdin fil-Baħar Mediterran waqt li aħna qegħdin hawn jistennew l-għajnuna biex ma jispiċċawx taħt l-ilma. Waqt li aħna niċċelebraw l-Għid il-kbir, ma nistgħux aħna inħarsu lejhom bil-ħarsa li ħarsu lejn Ġesu imsallab dawk li salbuh. Jekk aħna l-mentalità tagħna tkun ħallihom isalvaw lilhom infushom, dak bħal in-nies li ħarsu lejn Ġesu msallab u qalulu salva lilek innifsek. Maħna l-mentalità tagħna trid tkun ta' Kristu li allura jgħinna Kristu biex ma nħallu ħadd il-ħadd li jispiċċa fix-xejn. Min għandu bżonn għajnuna biex jgħix biex isalva ngħinuh biex isalva, u min għandu bżonn l-ikel biex jgħix, ħobż biex jgħix, nagħtuh. Aħna li ftit ieħor issa nieklu l-ikel tal-Għid u l-figolli, min għandu bżonn l-ilma biex jgħix, nagħtuh waqt li aħna nixorbu xampanja u affarijiet oħra fl-Għid. Ma nistgħux inħallu dak li l-Papa Franġisku jsejjaħ il-virus tal-indifferenza jolqotna u jħallina ma nagħtux każ tal-ħajja umana li trid tiġi salvata il għaliex l-Għid il-kbir huwa l-akbar vaċċin kontra dan il-virus tal-indifferenza.